قبلهم على اليوم. Merħba, dan huwa shooter tal-ħadd fejn nażlu suġġett u nibqgħu miegħu, però intom jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ibatunna fuq dan l-email address jew nkella fuq il-WhatsApp number. U llum is-suġġett li għażilna huwa dak ta' l-istress biex nifhmu mhux stress normali, imma huwa stress bħal meta Mirjana poġġi fuq il-boċċa tagħha le. Huwa l-istress illi għandu x'jaqsam mal-post tax-xogħol. Ħantukom ftit tips ta' x'wieħed jista' jagħmel biex dan l-istress jevitaħ. Naf illum qed nitkellmu l-ħadd ħafna minnkom ikunu off, imma għadha tnejn kapaċi dak li jkun malli jidħol fis-sodda jala għajneħu jerġa' jiftaħhom jsib li tnejn jibdilu l-istress f'moħħu. Imma mhux jekk tisimgħu dak li għandi xi ngħid. L-istress fuq il-post tax-xogħol jista' jonqos billi inti l-ewwel ħaġa ma taċċettax ix-xogħol kollu li jiġi, il-flus vera sbieħ. Imma jekk ikollok iktar xogħol milli tiflaħ dak ifisser illi l-kwalità tal-ħajja tiegħek ħa tonqos kif ukoll il-kwalità tax-xogħol li toffri ħa tonqos. Numru 2 ikun hemm nies illi jtelfuk waqt li inti tkun għaddej b'xogħolok. Inti tissib il-gazz u tiqfilhom il-dan nies billi tgħidilhom eżempju, ara ibatu li email bħalissa m'għandix ċans imma satej oħra ħanweġibkom. Hemmhekk x'qed tagħmlu, hemmhekk qed turuhom li intom qed tagħtu każ għaliex xorta tajtuhom ħin fejn intom ħadd irrispondu, però fl-istess ħin mhux qed itellifkom mix-xogħol li mbagħad kapaċi tawlilkom il-ġurnata. Numru 3, issib min jibatlek messaġġ għal biċċa xogħol f'xi 6 ta' flaxija l-ħin li suppost inti ħadmur id-dar u ħatqattaw mal-familja. Hemmhekk ukoll tissib il-gazz u tiqaflu. Tajjeb għallu mhux problema, dil-biċċa xogħol ħanaħdem fuqha għada filgħodu għaliex inkella dak huwa stress żejjed. Numru 4, tiddejjaqx tgħid lil dak li jkun li inti fil-weekends ma taħdimx jew inkella li wara s-sitta tieqaf taħdem. Dik hija forma ta' dixxilpina u għall-bidu tkun daqsxejn diffiċli biex intejt le imma mbagħad in-nies tal-madwar ħajidraw. Numru 5. Meta tidħollok biċċa xogħol u taf illi m'għandekx biżżejjed żmien biex taħdem fuqha, tiddejjaqx tgħid le, taħsibx li ħadd titlef klient għaliex il-klient pjuttost se torih li inti persuna serja li ma taqbadx tagħmel l-affarijiet bla doċċ imma trid illi tiddedikalhom il-ħin tagħhom. Numru 6 u di għandha x'taqsam ma ta' qabilha, tiddejjaqx titlob iktar ħin biex twettaq il-biċċa xogħol. Hemmhekk ukoll qed turi kemm inti serju u fl-istess ħin taf illi ħa taħdimha b'mod rilassat, mhux stress żejjed. U numru 7, issa li nistgħu ngħidu għamilna l-liġijiet biex ma jkunx stress f'ħajjitna, importanti li dawn il-liġijiet jinżammu. Ovvjament meta ħadtuhom il xi ħadd dawn il-liġijiet kapaċi jkunu diżappuntati. Għalhekk importanti li wieħed mhux ġast jgħid ma naħdimx fil-weekends imma li toffru diskussjoni tassu għal dak li huwa kompromess biex inti ma tkun stressjat u ħadd ieħor fl-istess ħin ikun qed jieħu dak ix-xogħol li jixtieq minn għandek. Ġieli wkoll tiġik dik il-ġurnata ħażina. U aħna nżilna fit-toroq u għamilna daqsxejn ta' esperiment żgħir. X'tagħmel ġurnata ħażina jew ġurnata tajba? Ħanintefa' f'nofs il-bankina u nara n-nies il-fej jimorru jekk imorrux lej ix-xelluk jew inkella lej il-lemin. Good day. Good day. Mela minn hawn tittgħaddi. Tajjeb. Good day. What makes it good day? Enjoying life. Enjoying life. Good. Good day. No, xedjana ħanu. Issa mortajt id-dwiefer. Mela, jum is-service ukoll. Ejja, service. Dawra. U nistgħu ngħidu li għalaqna bil-kallijiet tas-sinjur illi mar u għata dwiefer u dik għamlitlu l-ġurnata kif qed taraw. Il-ġurnata iktar milli tiġik ħażina jew tajba hija kif tagħmilha inti wkoll. U l-fortuna tgħin. U xtaqt li nagħlqu dan il-programm dwar l-istress fuq il-post tax-xogħol billi nitkellmu ma' guru, motivator jgħidulu l-Ingliżi, naraw x'pariri tina dwar l-istress fuq il-post tax-xogħol. Biex ma jkollokx stress għax-xogħol. Itlaq mix-xogħol. Jekk ġaqija tax-xogħol u qed tħossok stressjat.
Iqaf u itlaq mix-xogħol. Imbagħad Alla jara. Huwa klim li f'ċertu sens jimmotivaku. Insomma, illum il-ħadd ġifi taħsbux fuq ix-xogħol, għada tnejn, kulħadd lura għal post tax-xogħol dan huwa xwuter u niltaqgħu għada, saħħa.